Ir-restawra d-dar kull villaġġ issa miftuħa wkoll għar-reġjun tan-nofsinhar. B'investiment ta' 5 miljun euro issa djar privati proprjetà ta' diet mhux governattivi u negozji jistgħu japplikaw biex jirrestawraw, jikkonservaw u jmantnu l-proprjetajiet tagħhom. Dan ir-reġjun huwa magħmul minn Ħal-Qormi, Ħalaxa, Iż-Żejtun, Santa Venera, Birża Buġa, Witilajn, Marsa Xlokk, Il-Gudja, Il-Ħamrun, Ħalluqa u l-Marsa. Iċ-ċermen eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar, Johan Buttigieg, ħabbar ukoll budget separata 2 miljun euro għar-restawr ta' bini skedat. Dawk il-proprjetajiet li huma barra miż-żona ta' konservazzjoni urbana, barra l-UCA, u li huma fi grad wieħed jew tnejn jistgħu wkoll jibbenefikaw mill-iskema ir-restawra darek u dan għal fatt li qed nirrikonoxxu kemm huma importanti daw il-proprjetajiet. L-iskema l-proprjetajiet eliġibbli jiftu fid-9 ta' Marzu. Madankollu l-applikanti għandhom sal-erba li ġej biex jissottomettu espressjoni ta' interess. Is-Sur Buttigieg fakkar li l-applikazzjonijiet jistgħu jagħlqu qabel mistenni bħalma ġara fl-aħħar reġjun minħabba ir-response record. Fl-isfond ta' dan il-Ministru għall-Ippjanar Clint Camilleri wera sodisfazzjon li l-iskema li tlaħħaq 30 miljun euro ġibdet daqstant interess. Żied li permezz ta' din l-iskema se jinsamħaj il-karattru awtentiku tal-irħula u l-ibliet Maltin u Għawċin. Timbappella għal dawk interessati biex ma jaħsbuwiex darbtejn. Aktar informazzjoni tinsab fuq sit elettroniku tal-Awtorità tal-Ippjanar.